Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Eżis hu tinsabu fil-missa xilħat matul is-sena u l-liturġija tal-kelma tal-lum tistedinna biex nilqgħu l-kelma tal-Alla li jiżra fil-ħajja tagħna. Hekk għandna din il-parabola ta' bidwi li jmur jiżra. Il-protagonista huwa Ġesu, iż-żerrija hija l-kelma u l-art fejn taqa' iż-żerrija huwa aħna. Għalhekk bi preparazzjoni għal din il-quddiesa għal din l-Ewkaristija f'jum il-mulej li llum ser nagħmlu b'suffraġġju għar-Roħ George u Jimmy Said, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb u kif jixraq għal din iċ-ċelebrazzjoni. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bl-għamil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-Mqazza Marija dejjem Verġni, l-Anġli u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna ħtijietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-għola tas-smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, nberkuk, nadurawk, natuk ġie, irroddulek ħajr għall-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej Alla, ħaruf talla bin il-missier, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qad tal-btana, int li qiegħed fuq l-lemin tal-missier ħenna lina, għaliex inti waħdek għaddejs, inti waħdek mulej, inti waħdek fl-ola Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla nitolbu. U Alla inti turi id-dawl tal-verità tiegħek lil dawk li jitbedu mit-triq tajba u bekk tgħinhom jerġgħu jsibuha. Għamel li kull min jisqar li hu nisrani ibiet minnu kull ma jtebba lil dan l-isem jfittex biss dak li għamillu ġieħ. Dan kollu nitolbulek permezz ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarrim il-ktieb tal-profeta Iżajija. Dan jgħid il-mulej, bħalma x-xita u s-silġ jinżlu mis-smawwiet u ma jerġgħux lura minn ġew bla ma jsaqqu l-art, imma jġeluha tnissel u tinbet u tagħti ż-żerriegħa lil min jiżra u l-ħobs lil min jiekol, hekk jiġri minn kemmti. Hija toħroġ minn fommi u ma terġax lura vojta, imma tagħmel dak li jogħġob lili u temm dak li nkun batta tagħmel. Il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħar lill-Alla. Salm risponsorjali, ngħidu flimkien, iż-żerriegħa waqgħet f'art tajba u għamlet il-frott. Ngħidu flimkien, iż-żerriegħa waqgħet f'art tajba u għamlet il-frott. Inti żżur l-art u saqqiha u tanija bil-ġid tiegħek. Il-wied Alla mimli bl-ilma, il-qamħ tagħhom ħejjejtilhom. Ngħidu flimkien, iż-żerriegħa waqgħet f'art tajba u għamlet il-frott. Kien tħejjija, issa irradiet u twitti t-tub tagħha. Bl-irxiex trattaba u tberkilha iżriraħ. Fawwart is-sena bit-tjubitek, triqatek bil-ġid joqtru. Ngħidu flimkien, iż-żerriegħa waqgħet f'art tajba u għamlet il-frott. Joqtru bin-nida l-merat tad-deżert u bil-ferħ jitħażmu l-għoljiet. Il-merat jimtlew bl-imrieħel, il-widien jinksew bil-qamħ. Jgħidu l-koll u jannu bil-ferħ. Ngħidu flimkien, iż-żerriegħa waqgħet f'art tajba u għamlet il-frott. Qarri mill-ittra ta' San Pawla apostlu lir-Rumani. Ħuti, jien għadni perswas li d-batijiet tissa m'għandhom xejn x'jaqsmu mal-glorja li qed tidher fina. Il-ħlejaq kollha qegħdin jistennew ħerqana rivelazzjoni ta' Wili Alla.
Għax il-ħolqien jinsab taħt il-fruwa, mhux minn rajh imma minħabba dak li xeħtu taħta. Bittama li l-ħlejja huma wkoll qed ikunu meħlusa mill-jasar ta' tħassir u jiksbu l-ħelsien tal-glorja ta' Wlied Alla. Aħna nafu li l-ħolqien kollu għadu sissa jitnied bl-uġieħ tal-ħlas u mhux hu biss imma wkoll aħna li għandna l-ewwel frott tal-Ispirtu. Aħna wkoll nitniedu fina nfusna waqt li nistennew l-adozzjoni ta' Wlied, il-fidwa ta' ġisimna. Il-kelma tal-mulej, ir-rodu ħar lil Alla, jogħġobkom qumbu li iqfa l-Evanġelu. Alleluja, alleluja. Iż-żerrija il-kelma tal-Alla u l-bidwi u Kristu. Kull min issib lilu għandu l-ħajja ta' dejjem. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Dakinhar Ġesu ħareġ mid-dar mar f'xatt il-baħar u qgħad bil-qiegħda hemm. Nġabru madwaru folol hekk kbar ta' nies li kellu jitla' fuq dgħajsa u jinżel bil-qiegħda fiha. In-nies qagħdu l-koll wieqfa fuq ix-xatt u beda jkellimhom fuq bosta ħwejjeġ bil-parabboli. U għalilhom darba wieħed bidwi ħareġ jiżra. U jiżra xi żerrija waqgħet mal-mogħdija. Ġew l-għasafar u naqruhom. Oħra waqgħet f'art kollha blat fejn ma kienx hemm wisq ħamrija u malajr nibtu għax il-ħamrija ma kienitx fonda. Iżda mbagħad telet ix-xemx u nħarqu u nixfu għax ma kellhomx għeruq. Oħrajn waqgħu qalb ix-xewk u x-xewk kiber magħhom u ħanoqhom. Imma oħrajn waqgħu f'art tajba u għamlu l-frott minn 100, minn 60, minn 30, minn għandu id-nejn ħajjisma'. Resqu lejh id-dixxiplu saqsewh għaliex tkellimhom bil-parabboli. U eġibhom għax lilkom ingħata li tarfu l-misteri tas-saltna tas-smewiet, iżda lilhom dan ma kienx mogħti għax kull min għandu jingħatalu u jkollu iżjed ukoll, iżda min m'għandux jiteħidlu saħansitra dak li għandu. Jien għalhekk inkellimhom bil-parabboli għax iħarsu kemm iħarsu ma jarawx u jisimgħu kemm jisimgħu ma jifhmux. U hekk iseħħ fihom il-profezija ta' Iżajja li tgħid tisemgħu kemm tisemgħu ma tifhmux u tħarsu kemm tħarsu ma tarawx għax il-qalb ta' dan il-poplu twebset. Kienu tqal biex jisimgħu b'widnejhom u għalqu għajnejhom u li ma jmorrux jaraw b'għajnejhom u jisimgħu b'widnejhom u jifhmu b'moħħhom u hekk ibidlu ħajjithom u jiena nfejjaqhom. Imma iżda intom ħenjin għajnejkom għax qegħdin jaraw, ħenjin widnejkom għax qegħdin jisimgħu. Tassew ngħidilkom li bosta profeti u nies ġusti xtaqu jaraw dak li qegħdin taraw intom u ma rawx, jisimgħu dak li qegħdin tisimgħu intom u ma semgħux. Mela isimgħu intom il-parabbola ta' dak li ħareġ jiżra. Kull min jisma' l-kelma tas-saltna u ma jifhimiex jersaq il-ħażin u jisraqilu, jisraqlu dak li jkun inżera f'qalbu. Dan huwa dak li nżera mal-mogħdija. Dak li jinżera fl-art kollha blat huwa dak li jisma' l-kelma jilqaħħa minnu fih bil-ferħ, imma għeru ma jkollux fih innifsu u għalhekk ftit iddum bat jiġu fuqu l-għawġ jew isib minħabba l-kelma u malajr jitfixkel. Dak li nżera qalb ix-xewk huwa dak li jisma' l-kelma, iżda l-inkwiet żejjed għal wejjex tad-dinja u l-ġibda l-ġid tal-art joħnoqlu l-kelma li għalhekk ma tagħmilx frott. Dak imbagħad li nżera f'art tajba huwa dak li jisma' l-kelma u jifhimha u tassew jagħmel il-frott. Dan jagħmel 100, dak 60 u l-ieħor 30. Il-kelma tal-mulej.
waħda mill-isbaħ paraboli li tagħna l-ispjegazzjoni tagħha Ġesu stess. Hija waħda mill-paraboli li jiena nsejħilha tal-bidwi li jiżra. Jew jiena wkoll insiba f'qalbi nsiba dil ħaġa tad-divin u l-uman. Tad-divin u l-uman. Dan Ġesu illi x'qed jagħmel? Jirrakkonta ħajtu. Il-parabola tal-bidwi li jiżra hija l-ħajja ta' Ġesu. Għalhekk ġejt fid-dinja jgħidilna biex niżra l-kelma mela ż-żerrija 3 protagonisti għandna f'din il-parabola. Iż-żerrija, il-kelma ta' Alla. Il-kelma ta' Alla. Kemm importanti li nsemmu il-kelma ta' Alla, speċjalment fil-qudiesa tal-ħadd. Naf li llum it-toroq kienu magħluqin, imma kull nhar ta' ħadd ma rrid nippunta subajja l-nħata. Naslu tard, ħafna minna nitilfu il-kelma ta' Alla li hija part importanti mill-qudiesa. Ġifieri importanti, mela il-kelma ta' Alla li Alla jiżra fil-qalb tagħna. Min hemm tittiġi l-bidla? Min hemm tittiġi l-bidla f'qalbi? Jekk jiena ma nismax il-kelma ta' Alla ma nistax nbidel. Ġesu qed jirrakkonta ħajtu. Issa, jieħa nagħmel paragun ieħor. Aħna li nirċievu l-kelma ta' Alla u nagħmlu l-frott, dan il-frott ma nagħmluhx biex jibqa' hemm, imma biex naqsmuh ma' ħadd ieħor. Jiġifieri l-ħajja tagħna hija parabola għal ħadd ieħor. Ejdu li liema bidwi jew liema bidwi jaħli ħafna ħin, mhux jaħli, jitħabat fl-għalqa tiegħu u ma jiġborx frott. Jew ħanamela b'mod aktar modern liema businessman jew għaw xi ħadd minna illi jinvesti flusu biex ma jagħmilx profitt. Jiena naf ħafna nies qattaw sigħat sħaħ fuq il-kompjuter, jien ma nafx kif jagħmlu għax ma nifhimx. Biex jaraw li l-bonds jinvestuhom jew ma nafx x'inhuma biex kuljum jagħmlu l-flows u kuljum sassieta filgħodu jaraw x'ħa jiġri għada u jbidlu ħinijiet kbar. Ġesu ma jagħmilx hekk. Ġesu ma joqgħodx jara fejn jinvesti. Ma tafax iż-żerrija biss fejn hemm art tajba. Issa l-art huwa aħna. Jien ma ngħidx għax ħafna jinterpretaw din il-parabola li fejn weqgħet fil-modija ġifieri fuq it-tarmak, il-modija dik ta' fejn hemm l-art jibsa. Ġew l-asafar kulluha. Dik jgħidu dak huma dawk in-nies li ma jaċċettawx il-kelma. L-oħrajn li jaċċettawha fil-blat u l-oħrajn li jiena ngħid illi l-għalqa hija l-ħajja tiegħi u tiegħek. Għax il-ħajja tagħna daqqa hija jibsa bħat tarmak. Daqqa fiha partita ġebel għax għandna l-inkwiet u x'jinkwetana fil-ħajja tagħna. Daqqa jkollna x-xewk tiela u jeqret iż-żerja li nirċievu u ġieli nagħmlu l-frott. Jiena l-għalqa ma narejx nara l-ħajja tagħna. Aħna mill-ħajja tagħna ngħaddu minn ħafna affarijiet u mhux dejjem ħankunu disponibbli li nisemgħu l-kelma tal-Alla. Għalhekk Alla u ġeneroż jekk għandu nafaq 30 euro f'żerrija fi xkora żerrija ma qadx jgħid ħanitfaħħa sewwa fejn suppost il-bidwi jekk jagħmel biex ħajqgħod jitfa' żerrija. Imma Alla tant iħobbna li jinvesti fina anke meta jaf li maħniex ħanamlu frott. Li ma jiblaħ, imut fuq salib, għalik u għalija. Meta jaf li jiena dik il-mewt ħaniġi naqgħu nqum minna. Ġesu jagħmilha. Ġesu jinvesti fil-midneb. Ġesu jinvesti f'min jirrifjutah. Ġesu jinvesti fi bniedem bħali bid-difetti kollha tiegħi biex inkun parabola għal ħadd ieħor. Jiena saċerdot, mintom ukoll parabola għal ħadd ieħor fil-ħajja tagħkom ta'. Ħanġibilkom eżempju tifhmuni. Tiftakruha il-parabola tal-qam u s-sikrana. U Ġesu qallhom tqaċtuwiex is-sikrana. Mhux għax biss isseww taqtew it-tajjeb, imma jagħti ċans li dik is-sikrana tikkonverti.
jinvesti anke f'dak li huwa impossibbli kważi. F'min investa Ġesu? Fit-12 l-apostlu li wieħed tradieħ, li ieħor ċaħdu, l-oħrajn ħarbu. Frattant fihom investa. Għax l-iskop ta' Alla hu li salvana. Mhux kemm kwantità ta' frott nagħmlu, mhux kemm kapaċi min ma jsalvax. Dak li Ġesu qalilna li ma jridux jisimgħu. Illi nirrifjutaw li nisemgħu għax il-kelma tal-Alla xi ftit tidħol fil-qalb tagħna. Sek żbaljajna u ma ħallejniex tikber għax ikonna l-inkwiet, għalhekk importanti li ma ħallux l-affarijiet tal-ħajja jħarbtuna. Għalhekk importanti li ma nagħtux biss importanza l-affarijiet tad-dinja biss. Din iż-żerrija li Alla żera fija fil-magħmudija, fil-griżma tal-isqof, fl-ewwel tqarbina, fiż-żwieġ tiegħi. Qiegħed nieħu ħsiebha jiena xi ftit jew. Għax jekk ma nieħdux ħsieb eżis ħuti, frott nagħmlu u din tirrifletti fuq dawk ta' madwarna. Jiena fil-familja tiegħi jew fil-familja tagħkom jew jien bħala saċerdot, jekk jiena qassis dejjem bil-geddu mirrabjat, ngħajjed ma dak li jkun, jiġi xi ħadd jitlob parir, issa ġejt u tieklu x'qed niżra jiena madwari, x'impatt qed inħalli fil-ħajja ta' ħadd ieħor. Għax aħna bdiewa wkoll bdiewa fil-familja tagħna, bdiewa ma' wuliedna, u mhux bil-fors bil-kliem ta' waslu l-eżempju. Jien jekk ibni qed jarani kuljum fuq il-kompjuter, nagħti importanza iktar lil bonds u lil flus u ma nagħtix kasu x'qed ngħidlu lill-ibni jiena. Dawn il-bowt importanti aktar minnek. U kultant inġibu l-iskuża u jien mhux għall-familja qed nagħmilha. U jien mhux biex ikunu sew wuliedi. Uliedek ma jkunux sew biss bil-flus, uliedek ikunu sewwa wkoll b'karattru, b'imħabba, bit-trobbija tajba. L-istess jiena saċerdot ma noqgħodx attent minn fejn ngħaddi mhux niżra l-ferħ. Jew is-serenità, jew jaraw fik lil Kristu, ma jaraw fik assejs irrabjat, iddisprat, m'intix kuntent bil-vokazzjoni tiegħek. Qed ngħid fuqi, jalla uliedkom u dawk ta' madwarna, jekk jien naħdem fi sptar, jekk jien naħdem f'post tal-gvern, ma jarawx dan fija. Din iż-żerrija li tagħmel il-frott eżis ħuti ta' l-għalqa u għentu jien. Ikollna inkwiet, ikollna ġebel, ikollna xewk fil-ħajja tagħna. U mhux dejjem nagħmlu il-frott li suppost, però ma jimpurtax, Ġesu ma jagħtix każ ta' dak. Mhux kemm għamilt frott li jgħod, kemm pruvajna. Imma mbagħad dawk li qalbhom Ġesu ċar ħafna ta' min ma jridx lilkom ingħatalkom li tisemgħu il-kelma tal-Alla. Jekk jien nibqa' nirrifjuta il-grazzja tal-Alla, Alla jtik grazzja jgħidlek mur isma' qudies illum. Jgħidlek 20 sena ma tisma' qudies, mur illum. Dik hija l-grazzja. Dawk huma l-mirakli ta' li jsiru. U dak li jkun jersa. Mela dik mhix grazzja, mela dak mhux miraklu. Dawn huma l-mirakli ta'. U l-aħħar punt nieqafaw, għax kultant il-Alla aħna ma nistgħux nifhmu. Aħna kultant ngħidu imma dan Alla tagħna. Kif ikħalli l-ħażin jikber u li t-tajjeb kultant jaħżdu. Iwa l-ħażin ħalleh jikber, iwa x'Alla hekk magħmul li irid is-salvazzjoni ta' kulħadd. Ma rifittex in-naġa l-mitlufa, mhux in-naġa li kienet sewwa. Tgħidli allura fader ngħix ħażin biex ngħix ħajja twila. Jekk taħseb li l-ħajja twila aħjar mill-ġenna, tkun qed tirraġuna tajjeb. Imma l-eternità m'għandix taqsam. Jiena perikulos ta' dak li nitolbu lil Alla, jiena kultant ngħidlu aħjar toħodni ta' 60 milli toħodni ta' 90 u nitlef ruħi. Perikoluża dit talba ta' għax il-bambin jaħtafna fil-kelma affarijiet tajbin. Imma nissogra nitlu bielu, ħanejdlek hekk. U ngħidlu ta' 60 nkun naqra brikkuna xi 60 ġa għalaqthom, fimt. Jiġifieri qed niċċajta.
Imma ifmuni x'qed ngħid, x'inhu l-iktar importanti? Għal Alla l-importanti li ssalva ruħek. Allura jibqa' jtik ċans wara ċans, ma fissirx li min għex disejn huwa bniedem ħażin, ta' tifhmux. Imma Alla jara dan hu l-importanti. Għalhekk kultant ma nifhmux kif Alla jieħu xi ħadd iktar ma kien tajjeb, iktar ma kien saċerdot tajjeb, iktar ma kien bniedem tal-familja aktar. Ir-raġuni Alla li jagħmel magħna huwa kull ma jagħmel jiżra żerrija biex lilna jarana salvi għax ħalaqna biex inkunu mija u detallmnija fid-dottrina biex ingawduha l-eternità. Issa tant iħobbna lilna li jagħmel minn kollox. Bħal meta ara kif ħadd tifhmuni. Bħal meta missieru familja ikollhom tifel ikun naqra lura forsi anke fl-intelligenza il-min jagħtu l-aktar attenzjoni lilu biex jgħinuh kemm jista' jkun ħoħ forsi jgħid iżżekk ommi u missier ma jħobbunix daqs kemm jħobbu lil ħija. Mhix veru. Hekk jagħmel Alla magħna. Jagħti aktar attenzjoni u aktar grazzji lil min għandu bżonn l-aktar. Bħal ma għamel mal-Qdisejn ma' San Pawlu. X'imraħ ma rridx jisma' għallu nifhemek jiena u waqfu f'nofs ta' triq. Ġifieri eżisuti, l-istorja taż-żerrija huwa l-istorja ta' ħajjitna, l-impatt li jiena nħalli fuq ħaddieħor. Skont kif irċivejt din iż-żerrija li tani Alla fil-ħajja tiegħi li mhux dejjem tkun lesta li tirċievi l-kelma tal-Alla, imma Alla jibqa' jinsisti għax Alla ġeneruż. Ridna jibqa' jitfa' fil-ġenerużità tiegħu ż-żerrija anke lil żien, anke lil dawk li ħajjirrifjutawha, imma jibqa' jagħti l-grazzja. Għalhekk jew nitolbu l-Alla biex nikkoperaw ma' dawn il-grazzji li jtina ma' din iż-żerrija li jitfa' fil-qalb tagħna anke fil-kelma ta' Alla, anke permezz ta' wliedna u anke permezz ta' forsi xi ħaġa li tiġri madwarna. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Nqumu bil-wiefa biex flimkien nistqarru dak li nemnu billi ngħidu jiena nemmen f'Alla wieħed, il-missier li jista' kollox, li ħala s-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. F'mulej wieħed Ġesu Kristu, mela imnissel mill-missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru. Imnissel u mhux magħmul. Natura waħda mal-missier bih sar kollox. Il-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem salbuh għalina bada taħt Ponzu Pilatu mietu difnuh fit-tielet jum qam minn belwiet skont il-kotba mqazza u tal-assema qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja x'jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem fl-Ispiritu Santu u li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben u li meqjum mweġġa fl-imkien mal-missier u li tkellem b'fom il-profeti f'Knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqarma mudrija waħda għal-maħfra l-bid nistenna l-qawma mill-luwiet ħajta żmien li ġej. Wara li smajna l-kelma nilqewwa sabiex ngħixuha b'fiduċja sieħa resqu t-talbiet tagħna. Ħatkun magħmula rida tiegħek u Alla fil-Knisja tiegħek misjuqa minn imħabbtek int li tridilha l-ogħla u l-aqwa ġid nitolbu. Ħajkollhom il-gvernijiet qalb fertili hekk li jagħmlu għażliet għal ġid tal-popli sabiex isseħħi l-paċi tant mixtieqa nitolbu. Tolbu għal morda u għal dawk il-persuni li jduru bihom sabiex isibu fil-kelma tiegħek qawwa u farraġ nitolbu. Mulej Alla nitolbuk għalina l-kol sabiex imqawwijin mill-kelma li nirċievu u bl-għajnuna tal-Ispiritu Santu nagħmlu frott ta' imħabba vera tul il-mixja tagħna warajk nitolbu. Min dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu kompli jgħin lill-familji tagħna sabiex jarfu jibnu ħajjithom fuq il-kelma tiegħek nitolbu. Ilqa' mulej it-talbiet tagħna u għamel li kelmtek tagħmel il-frott fil-ħajja ta' kull wieħed u waħda minna bi Kristu Sidna. Ittiva tiegħek tajtra
itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missir li jista' kollox. ħares mulej lejn l-offerti li l-Knisja qiegħda tagħmillek hija u titolbok u għamel li l-poplu fidil tiegħek jieħu minnhom is-saħħa biex jikber u fil-qdusija bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżuħħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġġejta s-salvazzjoni ta' li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Int ħlaqt id-dinja b'kull ma fija, qassamt il-jiem u żminijiet, sawart il-bniedem skont ix-xbija tiegħek u qedtu fuq l-ġubijiet tal-ħolqien kollu biex fismek jaħkem fuq il-ħlejja kollha u jfaħrek bla jeda fl-emejjel kbar tiegħek bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-anġli kollha aħna wkoll infaħruk fer kbir intennulek u ngħidu Qaddejs, Qaddejs, Qaddejs. Smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek Osanna fil-għola tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, Osanna fil-għola tas-smewiet. Qaddejs tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jirnata biex mirajħibati ħajl ħobs radlek il-ħajr birek qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla, ħaj il-kalċi, reġerat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u xorbu minnu l-koll, ġdanu għal-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha, għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan huwa l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajr għax jogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċċu kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha tagħna. Illum mod partikolari nitolbu għal George u Jimmy Said li għalihom qegħdin nofru din il-qudiesa. Nitolbuk mulej biex iddaħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel ta' San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom minn faħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna
u ridna namlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek ukoll fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, naddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħelisna mid-deni. Ħelisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħinina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi la tħares leħtijietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fija li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem ammen. Ħaruf talla tneħħid nubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Dan huwa l-ħaruf talla. Dan huwa dak li jneħħid nubiet tad-dinja. Injien dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Dem ta' Kristjans.
O Ġesu ngħidulek grazzi. Grazzi tal-kelma li tiżra fil-qlub tagħna. Grazzi tal-li tatina l-grazzja permezz tal-Ispiritu tiegħek biex din iż-żerrija tagħmel il-frott. Grazzi illi tenna biex aħna wkoll nkunu sinjal fil-ħajja tal-familji tagħna, tal-postijiet tax-xogħol tagħna. Grazzi, o Ġesu, tal-li spjegajtilna l-kelma. Grazzi tal-li għażiltna biex nifhmu u ngħixu l-kelma tiegħek. Tina l-qawwa u l-kuraġġ biex nibqgħu nkunu fidili kemm jista' jkun u l-kuraġġ li naħfru lil nfusna meta niżbaljaw. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Irċifejna mulej id-doni tiegħek, nitolbuk li nersqu sikwejt lejn dan is-sakrament biex inkabbru fina l-qawwa tas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Siedna. Għandna xi avviżi, nilku avviż li hawn, qotja tad-demm inħeġġu l-kull minnu f'saħħtu sabiex illum il-ħadd 16 ta' Lulju u jista' jmur jagħti d-demm li huwa tant bżonjuż bejn it-8 u s-sija ta' wara nofsinhar fil-Berġa tax-Xewkija. Tinsewx tieħdu magħkom il-karta tal-identità. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nawguralkom il-ġurnata tajba tal-ħadd.